Id-Deputat Nazzjonalista Karol Aquilina ħareġ jattakka l-inkjesta tal-Maġistrat Aaron Buġejja dwar il-kumpanija eGrant. Fuq il-website tal-Knisja, Aquilina kiteb li din l-inkjesta m'għandha qatt tittieħed bħala Bibja. Ma nagħmlux l-iżball li nieħdu l-inkjesta bħala verità mill-Bibja, kiteb Aquilina, għaliex skontu fl-inkjesta ta' 1500 paġna li semet madwar 500 xhud, hemm xhieda u dokumenti li l-Maġistrat falla milli jiskopri jew jidentifika. Saħansitra Aquilina qal li f'pajjiż ċivilizzat terġa' tinfetaħ l-inkjesta. Ma nkunx qed nistaqsi ħafna jekk nistenna li terġa' tinfetaħ l-inkjesta fl-ispirtu tal-verità u tal-ġustizzja qal Karol Aquilina li mbagħad infexx jattakka lill-Avukat Ġenerali u lill-Kummissarju tal-Pulizija għaliex skontu dawn qegħdin hemm biex jogħġbu u jipproteġu lill-Prim Ministru. L-inkjesta eGrant kienet lesta wara 15-il xahar ta' investigazzjoni li marret f'numru ta' pajjiżi, qabdet esperti barranin u stħarġet fuq li stħarġet l-allegazzjonijiet li kien hemm fil-konfront tal-Prim Ministru u ta' martu. Saħansitra rriżulta li jintużaw dokumenti folots bħala parti minn komplott fil-konfront tal-Prim Ministru u martu. Osservaturi legali u opinjonisti laqgħu din l-inkjesta bħala waħda serja u saħansitra il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal li Simon Busuttil kellu jerfa' responsabilità wara dak li nstab. Għalkemm imbagħad kellu jċedi għal pressjoni tal-establishment nazzjonalista u rtira mid-deċiżjoni tiegħu. B'reazzjoni, il-Partit Laburista qal li l-kap tal-Partit Nazzjonalista issa huwa affaċċjat b'test ieħor jekk verament irid juri li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jinbidel biex jerġa' jikseb il-kredibilità. Qal li fil-grupp parlamentari nazzjonalista għad hemm min irid jimmina l-ġustizzja u biskiet tiegħu Adrian Delija ikun qed iħallih jagħmel dan. Il-Partit Laburista qal li l-ewwel test hu li għad irid iġi lil Simon Busuttil jerfa' responsabilità tal-li kien parti mill-ikbar frame-up politiku u t-tieni li b'mod immedjat jikkundanna l-aġir ta' Karol Aquilina. Sostna li jekk ma jagħmilx dan, Adrian Delija ma jkunx kredibbli meta jgħid li l-Partit Nazzjonalista irid jinbidel.